Min meta twaqqaf id-Direttorat tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Fawdex 5 snin ilu, l-FSWS intervjeniet f'xejn inqas minn 5235 każ. Il-maġġoranza tagħhom aktar minn 80% kienu għawċin. Il-ħidma tad-Direttorat tal-FSWS Fawdex ġiet analizzata u diskussa waqt konferenza li saret bit-tema Flimkien għall-Vulnerabbli Fawdex, Gżira ta' Villaġġi biex tfakkar il-5 anniversarju minn meta bdiet il-ħidma tal-FSWS Fawdex. Hawnhekk ġie spjegat kif il-każijiet li misset magħhom il-Fondazzjoni kienu diversi minn problemi ta' saħħa fiżika u mentali għal każijiet ta' vjolenza domestika, abbuż fuq it-tfal u problemi finanzjarji. Il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti tenna l-impenn tal-Fondazzjoni illi s-servizzi li toffri f'Malta toffrihom ukoll Fawdex. Dan anki pari passu mal-istrateġija ta' Għawdex li titfa' pis fuq l-FSWS biex tkun responsabbli mill-iżvilupp soċjali tal-Gżira Awċija. Għamilna ħafna, wettaqna ħafna, iżda għatem ħafna aktar xi jsir. U rridu nagħmluh flimkien mal-atturi oħra soċjali nsejħilhom jien bħal-Pulizija li wkoll għandhom rol soċjali, il-Victim Support Agency, il-Ministeru għal Għawdex, l-iskejjel u l-parroċċi. Il-koll flimkien għal-vulnerabbli ġewwa Għawdex Gżira ta' Villaġġi. Fil-fatt, fost dawk li indirizzaw din il-konferenza kien hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà li rimarka kif dan il-korp għaddejja bidla sħiħa biex l-uffiċjali iħadnu aktar l-aspett soċjali. It's a culture transformation fejn fost oħrajn qed nagħmlu iktar enfasi fuq is-social skills, l-importanza li nirrikonoxxu li fis-soċjetà tagħna niltaqgħu ma' persuni li jeħtieġu aktar servizz aktar professjonali, servizz aktar empatiku. Il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali Michael Falzon innota kif id-Direttorat tal-FSWS Fawdex illum joffri 15-il servizz li jindirizzaw realtajiet speċifiċi ta' din il-gżira. Għawdex għandu wkoll realtajiet tiegħu. Pereżempju għandek iktar persentaġġ għoli ta' servizzi li jiġu mogħtija lil barranin. L-FSWS kollha kemm hi ma tinteressajiex jekk inti Xawċi, jekk int Malti, jekk ix barrani, inċinti. Aħna qegħdin hemm biex nagħtu l-wens. U dan id-direttorat f'dal-5 snin hekk għamel tal-wens u tal-għajnuna lil numru kbir ta' nies nazzarda ngħid. Imma l-iktar ħaġa importanti huwa li nkunu hemm għan-nies.